Sibt Il-Għid, jum sinifikanti għall-Insara kollha. Hawnhekk One żar il-knisja parrokkjali ta' Ħaż-Żebbuġ fejn minħabba l-pandemija kienu għaddejja preparamenti speċjali biex il-quddies ta' filgħaxija ta' Sibt Il-Għid tittella b'mod virtwali. Christmark Chircop, rappreżentant tal-Kumitat tal-Informatika tal-Għaqda Każin Banda San Filep, spjega x-xogħol li kien jinvolvi dan kollu. Inxandru nużaw żewġ kameras li huma ta' kwalità pjuttost għolja, anke l-livell li qed inxandru bih huwa pjuttost fuq it-televiżjoni biex ngħidu hekk. Tajjeb. Għandek żewġ kameras biex nġibu x-xeni differenti mill-knisja, allura wieħed jista' juri il-qassis u xeni oħra li jkunu għaddejjin u anke il-mod ta' kif nagħmlu l-editing. L-Arċipriet Daniel Cardona spjega kif il-quddies għandha 4 taqsimiet, bl-ewwel waħda tkun il-mixela. Fejn Ġesu ġie dikjarat bħala d-dawl tad-dinja, fejn ukoll tissir it-tħabbira tal-għid. Dik l-ewwel parti fejn aħna wkoll konna fakular żgħir fejn konna l-ħatab mixewl. Tradizzjoni qabel il-pandemija konna nagħmluha lejn il-bib ta' barra tal-Knisja. Minħabba restrizzjonijiet li għandna, u anke minħabba raġuni wkoll li ħad tkun live stream ukoll biex nikkontenu wkoll sitwazzjoni, aħna nagħmluha fuq l-art din mixela tad-dawl il-ġdid. Wara dan isir ismieħ tal-kelma fejn tingħad l-istorja tas-salvazzjoni kollha mill-bidu sa tmiem. L-Arċipriet stqarr li dan kollu kien possibbli permezz tal-għajnuna tat-taqsima tat-teknoloġija ta' 3 każini tal-banda differenti li ssieħbu flimkien. Wieħed jista' jsegwi l-quddiesa fuq il-paġna ta' Facebook tal-Każin Banda San Filep.